Libes mis u qalzit suwed iżagħżugħ Dean Donovan Frendo ta' 23 sena minn Birżebbuġa il-ħadd ftit wara nofsinhar der quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello akkużat li kkaġuna l-mewt ta' Antoine De Gabriele f'każ illi kessaħ lil ħafna. Frendo jinsab akkużat li tard nhar il-ħamis għal-ħabta tal-11:20 ta' filgħaxija ikkaġuna l-mewt ta' De Gabriele meta saq vettura ta' tip Mazda b'mod perikoluż u b'veloċità żejda li naqas li jieqaf wara li tajjar lir-raġel u li ma kellux la liċenzja tas-sewqan u lanqas polza tal-assigurazzjoni. Minn barra hekk iż-żagħżugħ qed jiġi akkużat ukoll li wara l-inċident prova jaħbi it-traċċi tar-reat. Frendo li ma jaħdimx wieġeb mhux ħati għall-akkużi. Kienu aktar minn 24 siegħa wara s-sejba ta' De Gabriele li l-pulizija irnexxielhom isibu l-Mazda li allegatament tajret lill-vittma. Din instabet f'garaxx fix-xajra u kellha l-windscreen maqluħ u mifhum li tellar qed jgħin lill-pulizija fl-investigazzjonijiet dwar dan il-każ. L-aħbar tas-sejba tal-ġisem bla ħajja ta' raġel li aktar tard kien determinat li kien Antoine De Gabriele ixxokkjat lil bosta. De Gabriele instab mejjed fil-ġemp ta' Triq Anton Butiġiċ iż-Żejtun nhar il-ġimgħa għal-ħabta ta' nofsinhar. Iżda skont l-akkużi tal-ispetturi Sean Pony u Roderick Spiteri, l-inċident seħħ il-ħamis filgħaxija biex laħaq għadda l-lejl u kważi nofs ta' nar qabel ma' De Gabriele instab mejjed fil-post fejn ittajjar. Il-vittma li kien miż-Żejtun kellu 51 sena u kien ħobb jimxi kull imkien. Fil-fatt u maħsub li hu seta' kien miexi lura lejn daru wara lejl xogħol fl-istabbiliment tal-ikel li kien jaħdem fih f'Marsa Xlok. Fil-qorti l-avukati ta' Frendo, Franco De Bono u Francesca Zarb talbu l-prosekuzzjoni sabiex kemm jista' jkun malajr ittella x-xhieda pajżana li għandha f'dan il-każ. Frendo qed jinżamm taħt arrest.